Il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Gianpier De Bono waħħal fid-deputat nazzjonalista Beppe Fenacadami li l-poplu tas-Seba' Distrett m'għandux id-deputat nazzjonalista min jirrappreżentah fil-Parlament. De Bono qal dan meta kien qed jieħu sehem fil-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali u ammetta li llum in-nazzjonalisti tas-Seba' Distrett ma għandhomx min jirrappreżenthom direttament fil-Parlament. Dan għal fatt li hu kien ċeda s-siġġu tiegħu minn dan id-distrett biex minfloku tela l-kap Adrian Delia filwaqt li Beppe Fenacadami bl-insistenza tiegħu u l-barka tal-Eżekuttiv Nazzjonalista ċeda s-siġġu tiegħu f'dan id-distrett lil partit ieħor. U fis-Seba' Distrett elett mis-Seba' Distrett fisem il-Partit Nazzjonalista illum fil-Parlament. Fadal biss Beppe Fenacadami li għad-direttura wara d-deċiżjoni tal-Eżekuttiv ċeda s-siġġu l-Gozzi Farrugia tal-PD ta' partit ieħor. Qal ukoll diversi persuni mis-Seba' Distrett riduh li jieħu s-siġġu ta' stellini fuq 13 distrett sabiex ikollhom rappreżentanza nazzjonalista fil-Parlament. Madankollu l-fazzjonijiet fih dan il-partit bdew juru mod ieħor. De Bono ħareġ iżjed fiċ-ċar il-qasma li hemm bejn il-fazzjoni ta' Delia li hu jagħmel parti minnha u l-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li Beppe Fenacadami jagħmel parti minnha. Il-tensjoni komplet tikber, nies jibgħatu lill-messaġġi, dak misruq, dak ma nsex ħadtu inti. Ammetta kif dan kollu tefal il-Partit Nazzjonalista f'sitwazzjoni qar milli kien. Oħloq iktar firda u qasma fil-Partit Nazzjonalista. Il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Gianpier De Bono kompla jżid li dan kien qar għax sar wara l-eżitu tal-elezzjonijiet li għaddew. Riżultat diżastruż fl-MPs u iktar diżastruż fil-Kunsilli Lokali. Intant, is-siġġu ta' Beppe Fenacadami mis-Seba' Distrett kien ħoloq konfużjoni kbira fih dan il-Partit Nazzjonalista sentejn ilu dan hekk kif Fenacadami kien tela mis-87 distrett iżda ma rridx iwaqqat minn wieħed għax kien qal li għal snin twal dak id-distrett kien marbut mal-kunjom Fenacadami. Id-diskussjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista kienet qalet li jekk Fenacadami waqqas Seba' Distrett jidħol fiċ-ċans Godfrey Farrugia kif fil-fatt kien ġara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.